L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jgħid li fuq perjodu ta' sena bejn Jannar 2011 u Jannar ta' din is-sena il-prezzijiet għolew b'medja ta' 1.9% mill-qut hemm l-aktar prodotti u servizzi essenzjali. Il-prezz tal-ikel għola bi 3.3% f'temp ta' 12-il xahar, filwaqt li l-prezz tax-xorb u t-tabak għola b'4%. Skont l-NSO żied oħra sinifikanti kienet fil-prezz tal-prodotti u manutenzjoni tad-dar illi għola bi 2.8%. F'Jannar ta' din is-sena l-prezzijiet tat-trasport u l-komunikazzjoni kif ukoll ta' servizzi tas-saħħa għolew kollha b'1%. L-NSO ikkonfermat li bejn Jannar 2011 u Jannar ta' din is-sena għolew ukoll il-prezzijiet tad-dawl, ilma, gass u fuel kif ukoll il-prezzijiet tal-proprjetà. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li żieda ta' 6% kienet reġistrata f'prodotti u servizzi oħrajn mingħajr ma speċifika li ma huma. F'dan il-perjodu naqsu biss b'mod marġinali il-prezzijiet tal-ħwejjeġ u tar-rikreazzjoni.